F'kummenti ma' iNewsMalta.com il-Ministeru tas-Saħħa qal li l-Gvern se jappella mid-deċiżjoni tal-qorti li ordnatlu jħallas mal-1,000,000 lil perit tax-xogħol li tqabbad jagħmel fuq l-isptar Żammit Klebb biex dan jinqaleb fi sptar għal kura tal-kanċer. Eventwalment iżda l-Gvern biddel id-deċiżjoni tiegħu u minn Żammit Klebb iddeċida li jmur għal Mater Dei b'konsegwenza li x-xogħol tal-perit ma ntużax. Il-perit fetaħ kawża l-qorti talli l-Gvern ma rridx iħallsu ta' xogħlu. Intant fi sqarrija l-kelliema ewlenija laburista s-saħħa Mary Louise Colero Preca qalet li din is-sitwazzjoni żviluppat kawża ta' nuqqas ta' pjan u prijoritajiet ħżiena li Gonzi PN għandu għas-settur tal-kura tal-kanċer. Mary Louise Colero Preca tgħid li l-poplu mit-taxxi tiegħu qed ikollu jħallas għal deċiżjoni bla ħsieb ta' Gonzi PN. Hija qalet li dawn il-flus naqsu mill-kura li pazjenti jkollhom bżonn fl-aktar momenti vulnerabbli bħal dawk morda bil-kanċer li tħassrulhom l-appuntamenti fl-isptar Boffa għaliex il-kimoterapija kien out of stock. Colero Preca qalet li l-Gvern flok juża flus il-poplu għal aktar kura u kura fil-ħin qed jaħli flus il-poplu tort ta' tmexxija ħażina tiegħu fil-qasam tas-saħħa.